Ġew imnedija żewġ pjattaformi diġitali ġodda, waħda dwar l-ESG u l-oħra għal Green Public Procurement. Dawn tnedew mill-Ministeru għall-Ambjent u l-Enerġija li huma maħsuba biex iħeġġu investiment aktar sostenibbli kemm fis-settur pubbliku u anke fil-privat. Fil-konferenza l-Ministru Mirjam Dalli spjegat kif din il-pjattaforma tiffaċilita l-impenn tal-kumpaniji li jirrapportaw il-kredenzjali tagħhom ambjentali, soċjali u ta' governanza, magħrufa aħjar bħala ESGs. Qalet kif sallum il-ġurnata hemm 46 kumpanija li qed jirrapportaw il-kredenzjali tagħhom b'mod volontarju. Permezz tat-tnedija ta' żewġ pjattaformi online qegħdin nagħtu l-possibilità lil kumpaniji sew jekk huma kbar, sew jekk huma kumpaniji żgħar biex ikunu qegħdin jirrapportaw il-performance tagħhom fuq kriterji differenti dawk ambjentali, soċjali u ta' governanza. U qegħdin naraw li niffaċilitaw dak it-tip ta' rapportaġġ għax aħna dejjem tlaqna mill-premessa bħala gvern li ma rridux nitfgħu pis la fuq l-industrija laqas fuq il-familji tagħna biex ikunu parti minn din il-mixja lejn ekonomija li ma tniġġisx. Matul dawn l-aħħar snin pajjiżna rreġistra progress kemm fir-rata ta' konformità tal-GPP li tela tal-87.5% s-sena l-oħra kif ukoll fir-rapportar tal-ESG. Is-sit tal-GPP minn barra li se toffri l-informazzjoni se sservi wkoll bħala pjattaforma li permezz tagħha persuni interessati jistgħu jistaqsu mistoqsijiet relatati dwar il-konformità tal-GPP jew dwar taħriġ offrut. Barra minn hekk it-taħriġ issa se jiġi estis għall-operaturi ekonomiċi biex dawn ikunu aktar konformi mal-kriterji tal-GPP. Id-direttur tad-Direttorat tal-Iżvilupp Sostenibbli fih dan l-istess Ministeru, Francine Paċkarwana, qalet li dan id-dialogu l-pjattaformi diġitali mnedija huma kruċjali sabiex niksbu l-għanijiet ta' żvilupp sostenibbli. Huma kruċjali sabiex Malta tilħaq l-għanijiet ta' żvilupp sostenibbli magħrufin aħjar bħala Sustainable Development Goals. Dan huma miri soċjo-ekonomiċi u anke ambjentali li Malta flimkien mal-pajjiżi l-oħrajn trid tilħaq sal-2030. Iż-żewġ siti jikkontribwixxu għall-ekonomija aktar sostenibbli parti mill-viżjoni ta' pajjiżna għall-2050. Il-pjattaformi diġitali huma aċċessibbli fuq esgplatform.gov.mt u gpp.gov.mt.